Il-Prim Ministru Roberta Bela ippubblika r-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' żagħżugħ Ġan Paul Sofija li tilef ħajtu f'tiġrif ta' binja fil-qasam industrijali ta' Gordin f'Diċembru tal-2022 u b'hekk żamma l-impenn kif espress fit-termini ta' referenza. Il-bord ta' din l-inkjesta li kien ippresedut mill-Ombudsman u l-imħallef emeritu Joseph Zammit Mekien, l-Awditur Ġenerali Charles De Guara u l-Peritu l-Espert tal-Qorti Mario Kassar ħareġ 39 rakkomandazzjoni, buħut minnhom li diġà qed jiġu implementati. Min din l-inkjesta ma nstabet ebda rabta bejn l-allokazzjoni tal-art fejn fija seħ l-inċident u l-proċess tal-allokazzjoni u titkellem ukoll dwar aktar infurzar li hu meħtieġ fis-settur tal-kostruzzjoni kif diġà qed jitwettaq. Minnaħa l-oħra tikkritika l-proċess tal-allokazzjoni tal-art. Il-bord innota wkoll li fil-pajjiż inħolqu entitajiet u istituzzjonijiet buħut minnhom regolatorji li xogħolhom hu li jassiguraw ir-regolarità fil-proċeduri li jwasslu għal twettiq tal-proġett. Ingħad li l-approvazzjoni tal-proġett tal-fabrika f'Gordin ma sarx għal xi gwadan personali minnaħa tal-entitajiet. Dan fil-waqt li r-rapport fisser ir-riforma li daħlet fis-seħħ dik tal-liċenzjar tal-kuntratturi bħala suċċess primarju għas-settur. Il-kostruzzjoni bħala settur ma jistax ikun aħjar min-naħat kollha jekk l-operaturi ma jkunux liċenzjati, jingħad fir-rapport. Ġiet innotata wkoll iż-żieda fl-ispetturi tal-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni il-BCA. Iżda saħaq li dan mhuwiex biżżejjed kif ukoll ġiet elenkata l-ħtieġa ta' regolarizzazzjoni ta' strutturi freestanding. Dan flimkien mal-ħtieġa ta' aktar serjetà fl-implementazzjoni u l-ħarsin ta' regolamenti, fosthom dawk marbutin mal-post tax-xogħol fosthom siti ta' kostruzzjoni. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li diġà qed jiġu implementati hemm il-liċenzjar u l-klassifikazzjoni tal-kuntratturi, l-skills u safety card l-obbligu li mal-liċenzja tal-kuntratturi kienu polza ta' assigurazzjoni, il-bżonn ta' dikjarazzjoni ta' perita kif se jsir ix-xogħol ta' żvilupp mhux biss ma' bini li għandu bini ieħor imiss miegħu, aċċess iżjed faċli biex ċittadini jirrapporta allegat abbuż fix-xogħol tal-kostruzzjoni, regolamentazzjoni tas-saħħa u s-sigurtà, taħriġ fis-sena tal-bini u amministrazzjoni aħjar tal-ġustizzja fi smigħ ta' kawżi kriminali b'rabta ma' ksur ta' liġijiet dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol.